Is-sera tat-tajba u nawftit joħor ser jibda prime time tal-lejla, il-mistidna tijaj, il-lejla Claudia Calleja, ovvjament prezentatriċi uċ familjari maqom il-telespettaturi sninilu Claudia Calleja kienet it-tfajla Maltija għal-Miss World, kienet edha t-rapprezenta l-Malta f'dan il-konkors prestigjuż, Claudia hija sportiva, pero meta kella l-aħħar wild tagħha skoprit li għandha passjoni għal-sport partikolari li qabel ma tantx kienet tippratikah. F'awwissu li għadda Claudia sfortunatament meta kienet birru ta' kella incident li seta' kellu konsegwenzi ħafna iktar gravi milli kellu. Wara dak l-incident, Claudia ritornata l-sport, nitkellmu dwar dan kollu minn hawn u ftit ieħor ma' Claudia. Pomek. Prime time, qed jiġi mossal lilkom grazzi għal Barocca. Sterimar Stop and Protect, Cold and Sinus Relief. Sterimar, nifsa ħjar, ħajja ħjar. You got told. At Continental Cars. For the love of food, golden drop. Which point? Lagoa. Exclusively available at Dino Fino Home. St. Thomas Hospital. Alla Cucina at Ferrara Casa. Oh, mattress collection. Sera tat-tajba nilqakom għal prime time illum is-16 ta' frar fit-tieni jum tal-ġimgħa, it-tieni mistiedna tiegħi għal din il-ġimgħa hija preżentatriċi li rajnija tippreżenta programmi varjati fost l-oħrajn u prinċipalment dawk tal-moda. Snin ilu kienet it-tfajla Maltija fil-konkors Miss World wara li kellha l-aħħar wild tagħha skoprit passjoni ġdida. Nilqa' miegħi lil Claudia Calleja. Hello Claudia. Hello Ovid. Ara naqra ma ġiġ bidejja fuq ta' Claudia. Jiena wettek l-aħħar darba li rajtek li meta niġi ħanġiblek xi ħaġa. Ġibtlek xi ħaġa bħalissa u ta' tżambit tinżillek għasel naħseb u ġibtlek wine cookies. Kif tagħmilhom Claudia? U leħ fifta xej speċjali li fil-biex nagħmilhom jien jagħmilhom kulħadd. Malajr malajr kif tagħmel? Dry white wine, baking powder tieq corn oil, aniseed dik li tagħmel il-ħlewwa ġifieri li tagħmel it-toma, iddawwar f'qaqa, tiddippja fiż-zokkor u 25 minutes ġol-forn. Ġol-forn u da. Mela u mbagħad tikola aħu crunchy hekk. Emmin li t-Taljani jiddippjawha fl-imbit ukoll. Fl-imbit ukoll? Eh, jekk trid. Nippruvhom it-tnejn u ngħidlek naqra kif bqajna. Claudia għandi bżonn ftit dettalji biex nirreġistra. Mela reġistrani. Claudia Calleja. Claudia Calleja. Data ta' twelid. 25-3-77. Dal-waqt il-birthday mela. Isma, allura meta jkollok il-birthday, il-kejk tagħmlu inti jew jagħmluhulek? Laħaq mela jiena u Franco birthday flimkien. Jiġifieri kejk. Jiġifieri kollha mill-tnejn. Issa sirt nagħmlu ta' xejra nagħmel il-kejk biex nupeċu nagħmel kejk mhux biex ngħid, fim jiġifieri jiena nagħmlu. Claud, kemm għandek tfal inti? Erba'. Erba', iż-żgħar kemm għandu żmien? Tri. Tliet snin. Wara li twelet iż-żgħir, minn dejjem kont sportiva, però wara li twelet iż-żgħir skoprejt passjoni ġdida. Eħe, fimni, xina dejjem kont fitness dejjem kont inħobb imur il-ġim u hekk dejjem ikolli xi personal trainer u hekk. Imma mbagħad, sfortunatament ta' tret iżgħar ma stajx nagħmel commitment, ma stajx. Allura ridt nivvinta xi ħaġa li meta nista' naqbad umur nagħmilha, mhux fimt ikolli appuntament imur. U għad ħani prova nibda niġri. Iġifri qabel ma twelet iż-żgħir, la qatt ma ħadd. Konna meċejnin kuljum u niftakar kien jitrejna Janka Fabio Spiteri kien jgħid li ipprova bda jiġri darbtej u tiġix għall-klass. Imma kull darba nipprova u naqta' nifsi u niddejjaq. Xi ħaġa li laqtitni hekk minnek meta titkellimna biex nippreparaw għal-lejla qed li meta titkellem fuq l-isport u l-attività fiżika, kulħadd għandu r-ritmu tiegħu u l-mod tiegħu kif jiġi aħjar. Eżatt, għax hawn min jgħidlek pereżempju, ibda iġri minuta iqaf żewġ minuti, jien kif nieqaf ma jkollix nerġa' nibda. U meta pruvajt niġri waħdi dejjem għad ħani ma nieqafx. Ta' parsi qed niġri isni kważi nimxi ma nieqafx għax diment li nieqaf jien għalija moħħi għajt waqaft u nieqaf. Anke meta nkun waqt rejs f'telawoli ħafna, ovvjament. Isni, qed nimxi imma lija jiena għadni qed niġri. U dik kienet il-mod tiegħi u bl-istess mod rawimt il-loħti wkoll. Loħti traqqa prova hekk għamelek u nexxilha wkoll. L-ewwel tellieqa li għamilt li mkienet. U mbagħad bdejt nagħti bdejt niġa ttara jiena qed niġri u hekk mela u nibgħat loħti qalt tinsa tagħmel mela race issa u kont għamilt 5K għattart 5K hekk u bdejt l-ewwel waħda kont ħadd pjaċir. U meta tagħmel tellieqa meta tuħu sem fil-maratona.
Tiġri bil-mużika jew bla mużika? Dejjem mużika, anka meta nagħmel training waħdi, mużika nuqgħod. U xi playlist ikollok, inti torganizzaj? Laki li għandi naqra ħbieb tiegħi jiena, jaħdmu ġo ġiem u voċis mhuj twili, bħalissa għandi Dash Berlin, hekk. U nemmen ħafna li ġilek tkun isek naqra jiena u waqt tiġi mużika tajba u tqajmek u tajt salvatni di. Isu inti kollox il-moħħ jiena nemmen il-moħħ jekk illum tqum fil-għodu tajt jiena qed nagħmel 21K. Inti tibda l-ġiri tajt fadalli, jina għedna meġan tuq jek tajt 5K, ma trid tkun diġajjajt, fimt? Ġifiri, l-sports naħseb li huwa l-moħħ jina li jafim li minixi. Klaw, semmejna z-żejra, il-kbira kemm għandha llum? Il-kbira 15. 15, l-aħħar li ltqajna kontett li l-kbira jekk inti nort is out. Illum il-ġurnata. Le, llum eħe, llum dittqgħu, dit tuħsib ħafna il-figura tagħha bdiet tagħmel fitnessi wkoll, hekk u qed naraħha tuħu d-derek ix-xeħ tas-sa ta' tfajla. Allu li tilbsu l-istess sajs, huwa jeħed anke huwa jeħed, inhu pjaċir li nagħti jomla. Għax jiena naqra klassika. Ma nippretendix li tfela ta' 15-il sena ifhem ħadd ilbes bħali qed tifhem ukoll. Imma nħu pjaċir li joġbuha l-ħwejjeġ tiegħi. Għax ngħid hekk għandha stil l-istil tiegħi. Klaud, semmejna li għandek erba titfal, imma naqtek li jekk it-tfal jagħmlu xi prospura, minn dawk li tibqa' kalma ma toħodx bi kbira inti. Ifhem li ġieli tan werżaq u ngħajjat. Veru? Ta' flaqas nimmaġinak imma tajjat u tirrabja. U le ngħajjat ta' mbagħad jgħaddili wara 5 minuti hu. L-iktar darba li għajjat u rrabjajt. U saftitilu kemilu ġimgħa l-oħra mela jgħidu li kelt vera tajjeb meta jsir bil-mod. U jiena jkolli ħafna ċans għax jinfissew nofsi nkun id-dar lest jibdew ġejn it-tfal mill-iskola kollha u sakemm nagħmlu l-homework tat-tifel, iż-żgħir u hekk. Fim tu ngħid għandi ċans nibda nsajjer, jiġifieri jekk fitlet nibda nsajjer sas-seba' sakemm jiġi Franco jilħaq ikolli li kelli sew. U kelli l-fenek u qatt nagħmlu bil-mod, it-tek-tek bil-mod da xi tliet sigħat, imbagħad kien wasal biex inwassal it-tifla. Għal-kickboxing, għasmur il-kickboxing, u kull matlu tifel xin ħanċem pillek, għamil li ħanajdlek. Karattru ġifirin, ta' tifel li ħorkija. ċem piltlu għatlu s-sorrajt, ikxe kien jgħat fuq narbax sewa, wara xi tliet sigħat daħ xi pjeċir minn jaf xikla. Minn jaf x'raħat fuq kien hemm. Għatlu ikxef la tal-borma, ħalli 5 minutes issa iftaħlu l-xismu u erġa' niżlu. U qal li meta jien għatlu erġa' tfilu marru naqra s-sound tal-mobile. U ovvjament ħallihom baċ ċempilli għalli dal-ilma nixef kollu. Ovvjament raħat taħruq wasal Franco qabli u għalli tafx ħan jiklu. Fenek maħruq, ek sibtu l-fenek maħfet. Konna ċi maħal mal-borma. U spiċċajt kid ftira u għalli s-saddi ix-xi ftira maġera xej. Red El Mar, trott il-baħar b'toma unika għal kull staġun. Kontenituri faċli biex jinfetħu. Red El Mar, frott il-baħar ta' kwalità superjuri għal kulħadd. Klaudi, iktar minn bdejja nsemmu kemm inti sportiva, ovvjament kemm l-isport tek sodisfazzjon, però sfortunatament ta' wissu li għadda waqt li kont qiegħda fuq ir-rota todda b'waħda u x'inqala? Ifhem li kont ili mmur bir-rota fl-aħħar tas-sajf hemm Laki li kienem Franco mej ma konċ wahdi, ma nafġara. Tlet sekondi, jisu bħal-lokjat li l-lokjat li rotata qoddim, konta nizlu ovvjament l-ispidi kun naqra sew, u tirt minn fuq il-rota. Weġġajt. Kull ma niftakar, 1, 2, 3, u tirt issa. Jekk daħal li xaħġa li blokja li l-spokes ma nafx, jow inkella forsi ġara xaħġa daħlit li ximkienu panikkejtu għafassi l-break, imma jinek bis niftakar, ċaqliqa u tirt, iżgur. Ksirt l-elbo u ksirt iċ-ċikbo. Jien qatt ma kont smajt li xi ħadd jikser wiċċu imma. Iġifieri inti ġejt fuq wiċċek. Ġejt fuq din naħa tirt u ġejt hekk naħa u naħa ovvjament. Jien bdiet tinkwetani dejja. Ma bdejx nara x'qed tiraw in-nies wiċċi daqsi hekk u d-daqqa li kelli. Bdejt nitfaj dejja hekk u tibqa' li jgħu. U bdejt ninkwi u ma n-nies dew jaraw ukoll x'wiċċi nqas biss di bdiet tinkwetani dejja fil-verità. Imma insomma, operazzjoni biex kelli erba' tfal, laqas qatt ma mort Mother Day. Daqshekk. Imma laki li issa veru. Ir-rota rġajt irkibta ma wara. Rġajt irkibta. Irġajt irkibta. Ija, kelli ġem biex nerġa' nirkiba. U ma stajx nirkiba qabel għax kelli wajer f'idejja li beda ħireġ u ma stajt nagħmel xejn bih, jiġifieri x'inneħejt il-ġibs, mhux fimt mhux idejja. Ifimni x'intlajt kont naqgħod ċitata u bdejt nibża', imma rid bil-fors nirkiba, jiena minn ħafna bid-destin. Jien dakinhar kelli mmur Londra li kelli l-Ingilterra li kelli l-accident moħħti. Ovvjament ma morx minħabba l-COVID imma kieku kont naf x'ħajġri mhux il-COVID kont nissogra l-verità. Mela, mela. Id-destin, kieku ma ġiraxx hekk kien ħajġri xi ħaġa oħra. Plus iseta tkienet għar. Għaliex stajt meta tir għaddiet karozza u forsi min jafx minni sar. Klawd, qed nitkellmu fuq l-isport u dwar kemm tik sodisfazzjon u kemm tippratika, però temmen li l-bniedem jasal f'ċertu età fejn għandu jieqaf mill-isport. Le, jiena rrid insir xi ħaħelwa.
ċiġiviri, ċiħħa. Għax jiena meta nkun qed jiena jaffaxxinawni nies, ma taffixxinix waħda ta' 25 sena li qed tagħmel ġirja jew tifhim di ta' 30, jiena ġieli nara stra anke tkun fil-maratona tara wieħed hekk ta' 60, 65 u kważi dik hemmhekk hux xi ħaġa. Fint u jinnemmel li jekk inti tibqa' eħed tibqa' ma tagħmilx il-ġira li tagħmel 40 ovvjament meta dak. Imma eħe. Jina raħomx, jina jidunum xjuħ Halloween dak. Klaudja, grazzi għafna tal-li ġejt tiltaqa' miegħi l-lejla, vera ħadd gost li ġejt tiltaqa' miegħi, ovvjament ħadd gost iktar tal-li ġibt li dawk il-wine cookies, ġibt li s-sa. Naħseb jaħna nibda nistedna kull ġimgħa biex dejjem iġib li ħaġa differenti. Jew nkellebati li bid-delivery. Għandi ftit rigali Zara lik biex nuri l-apprezzament tal-li ġejt tiltaqa' miegħi. Fatt nafri tuża ħafna l-vuċi u għalik għandna prodotti valda li żgur ser sibhom u li faċli biex tużhom. Kif ukoll grazzi għal Kolyosh Authentic Greek Yogurt. Għalik għandna varjetà differenti ta' tomi differenti kombinati mal-frott. Żgur li ser issib it-toma favorita tiegħek. Kif ukoll grazzi għall-aħwa preka naf li tħobb issajjar dan ser isiblu ser isibu li żgur b'dedika speċjali għalik it's about time. Il-fuq minn 80 riċetta differenti, iddettaljati mill-ħelu għal starters, salads, meat, poultry. Żgur li ser tieħu gost tużaħ u taqrom. Grazzi ħafna u s-sera tat-tajba. Lilkom it-telespettaturi nħeġġkom biex neqgħu hemmhekk ħamur l-waqfa żgħira ta' reklami kif niġu lura kompli prime time. Prime Time, qed jiġi mossal lilkom b'mod esklusiv. Grazzi għal Sopadin Soluble. Flexis Fortify, għas-saħħa kompluta tal-ġogħi tiegħek. Nelly. Nelly, Klaudja telqet. Nelly. Nelly. Xej. Nelly hemm kienet riqda u hemm baqgħet. Infakkarkom malajr li aħna flimkien ma' Bridgepoint qegħdin intukom iċ-ċans li terbu reverse osmosis. Pratikament ilma tajjeb għax-xorb direttament fil-vit tagħkom b'sempliċi ritratt. Iva, tridu tibatulna ritratt tagħkom qegħdin iġorru l-ilma. Ovvjament dan ir-ritratt tibatuli permezz ta' messaġġ privat fuq il-paġna tiegħi ta' Facebook aw inbonniċi.tv u dak ir-ritratt jista' jirebbaħkom reverse osmosis grazzi għal Bridgepoint. Issa wasal il-ħin biex nilabu kontra 30 sekonda. Illum wara nofsinhar kellna l-aħħar rebbieħ tal-jackpot tagħna. Fil-fatt Sandra irnexxilat tieni l-ħames risposti tajbin qabel ma skadew 30 sekonda u rnexxilha terbaħ jackpot li kważi kien 400 euro. Wasal issa l-ħin għal kontra 30 sekonda. Ħadd il-pożizzjoni tiegħi biex minn hawn ftit ieħor neħdu t-telefonata tal-lejla il-jackpot bħalissa qiegħed 10 euro għax illum wara nofsinhar Sandra rnexxilha tieni l-ħames risposti tajbin kif għadni kemm għedtilkom u rnexxilha terbaħ il-jackpot tagħna li kważi kien wasal 400 euro. Niltaqgħu ma' Sandra fil-ġranet li ġejjin biex ovvjament taqsam naqra magħna x'inhu s-sigriet biex jirnexxilek ikollok suċċess fil-logħba tagħna. 5061-2100 huwa n-numru fejn intom tridu tibgħtu SMS bid-dettalji tagħkom jekk tridu tilabu miegħi fil-ġranet li ġejjin. Għamna fuq il-linja. Hello. Hello. Ma' minnet nitkellem? George, jina. George, li ma' setta domandi tixtieq mis-set numru 1 sa set numru 10 kollha wek qegħdin? Numru 2. Numru 2. Numru 2. Bil-numru 2 inti ser iżżid il-jackpot b'10 euro. Jiġifieri pratikament issa tlajna irdoppjajna u tlajna għal 20 euro. George, moħok hemm it-30 sekonda tiegħek ser jitilqu dal-waqt. Bħalma ngħidilkom dejjem attenti li ma' kelma tnisslu wara li npoġġelkom id-domanda x'in nutar ikun attent ħafna. Il-ħin ser jitla' issa. L-imu l-unika mammiferu li kapaċi jtir. L-erba Ninja Turtles kien jisimhom Donatello, Michelangelo, Raffaello u... Fil-bandira tal-Isla nsibu l-kuluri abjad isfar u... Le, ħażin. Fil-mitoloġija Griga, min kienet l-alla tal-imħabba? Tispara bil-qaws, tibda bil-ve. Leġa. Fleġġa proset pros fortunatament ma rnexxilek x'taqqat il-ħames risposti tajbin. L-unika mammiferu li kapaċi jtir huwa l-farfett il-lejl. In-Ninja Turtle li rid tissemmili kien Leonardo u tajjeb li ngħidu wkoll li Eros kienet l-alla tal-imħabba. Daw kienu tliet risposti oħra li setgħu ġabuk qrib li terbaħ il-jackpot tagħna. Ħallejtilna l-jackpot hawnhekk ta'
tal-valur ta' 20 euro. Aħbar tajba l-min ser jilaħ ma' naħda ġvera. 506-1-0-0 u għal-numru fejn intom tridu tibatu SMS bid-dettalji ta'kom jekk tridu tilabu miħaj fil-ġanet l-ġajin. Sada ta' nishtuqkom il-komplement ta' s-serata tajjeb, il-lejl tajjeb u komplu segu l-istazzjon favorit ta'kom, l-istazzjon 1. Ciao! Prime time. Et jiġi mwassal lilkom grazzi għal The Rocka Sterimar Stop and Protect Cold and Sinus Relief Sterimar Nifsa ħjar, ħajja ħjar You got told Sja Tarona At Continental Cars For the love of food Golden Drop Which point? Lago Exclusively available at Dino Fino Home St. Thomas Hospital Alla Cucina at Ferrara Casa. Oh, mattress collection. Prime time. You ringrazia lil Jennifer Demek, the makeup artist. Logo Express. Net photography. Air Optics contact lenses. Team Meacham, nutrition and personal training.